Tmiem il-ġimgħa partikolari ħafna għal Mark Gallia Paċi li għażel li jagħmel sfida ta' tindif mill-baħar madwar Malta m'għawdex, sfida li bdiet il-ġimgħa u tibqa' għaddejja bla waqfien sal-ħadd. Sfida li se jagħmel waħdu fuq id-dajsa tiegħu. Jiena ħanitlaq għal 3 ijiem saħ indur ma' Malta Għawdex u Cremona u ħannaddaf kemm jista' jkun il-kosta Maltija mill-plastics u imbarazz kollu li inħallu fuq l-ixtut. Iltqajna ma' Mark hekk kif kien qed jipprepara għal din l-isfida b'Risk Nature Trust. Issa l-oħra waqt il-lockdown kont mort Cremona bid-dajsa u kont rajt bajnejja l-ammont ta' plastics u mbarazz li jinġema fil-bajjiet, speċjalment f'dal-każ kienet il-bajja ta' Santa Marija u kont għamilt clean up ma' t-tifel tiegħi. Konna għamilna sjan niġbru l-iskart u ġbarna ġiġboros sħaħ. U minn hemmhekk komplejt insegwi billi għamilt xi 4 clean-ups oħra fuq xtut oħra. Għalija din kienet challenge li naħseb fuqha minn Jannar u jiena l-avventura nħobba, jiġifieri for me this is fun. Però meta tara l-imbarazz li qed jinġema fil-baħar u taħt il-baħar u fuq il-bajjiet, it's not fun for the sea life. Jiġifieri hemm fejn nistgħu ngħinu l-ambjent u importanti li kulħadd jingħaqad għall-iskop wieħed. Qabel ħareġ mill-Marina tal-Imsida, Mark wassal dan l-appell. Jiena qed nagħmilha għal fundraising għal Nature Trust Organization. Dil-organization tiħossib il-fkieren meta jiġu jbejtu fuq l-ixtut tagħna. Denfili il-wildlife kollu ta' Malta. Iktar ma' għamilt riċerka fuqhom, iktar ndunajt kemm huma nies dedikati u għandhom bżonn il-fondi. Please, anki xi ħaġa żgħira, anki donation ta' €2, €5, be part of it, because we can all make a change. Kien Kutajjar, Net News.